Wara dettalji ġodda żvelati riċentement dwar l-iskandlu taż-żejt, George Farrugia ħass il-bżonn li jiddefendi ruħu għall-ewwel darba fuq il-mezzi tax-xandir. Fil-fatt f'intervista fuq The Malta Independent il-ħadd, Farrugia kisser is-silenzju medjatiku. Hawn iddefenda l-maħfra li jingħata bl-argument li l-pulizija kienu jeħtieġu l-informazzjoni li kellu. U ikkonferma li martu kienet taf lil Lawrence Gonzi, imma sostna li anke kieku ma kienx tafu il-maħfra kienet tingħatalu xorta waħda. Sostna fil-fatt li permezz tal-maħfra seta' jagħti informazzjoni li kieku ma kienx toħroġ peress li ċertu dettalji mhumiex inklużi fl-emails. Dan minkejja li kien hemm investigaturi li ddikjaraw li għal perjodu li fuqu hemm imresqin in-nies il-qorti seta' diġà kellhom informazzjoni biżżejjed. Fl-istess artiklu Farrugia jiddefendi l-fatt li ma tkellimx dwar affarijiet oħra, bħal kuntatti ma' uffiċjali pubbliċi oħra. Sostna li l-proklama torbtu biss li jitkellem dwar l-iskandlu taż-żejt u mhux marbut li jagħmel dan fi żmien partikolari. Għaldaqstant ma ħass il-bżonn li jitkellem dwar il-kuntatti mal-uffiċjal pubbliku Godwin Sant. Il-kuntatt ma' Sant u uffiċjali pubbliċi oħra baqa' għaddej sal-2009 u sar magħruf biss għax żvelatu l-midja. Minkejja dan qal li meta mitlub mill-pulizija il-ġimgħa li għaddiet ta' dettalji f'interrogazzjoni, għalkemm tenna li hu ma kienx obbligat jagħmel dan. Bħal esponenti fil-Partit Nazzjonalista Farrugia kellu kliem ibes għal whistleblower jew whistleblowers li qed jgħaddu informazzjoni dwar il-każ lil mezzi tax-xandir. Sostna li min qed jgħaddi l-informazzjoni għandu xi interess personali biex jevita milli jidħol fl-inkwiet huwa stess. Mistoqsi jekk jaqbilx ma' Lawrence Gonzi li ma kienx hemm korruzzjoni fl-Enemalta wara l-2005, Farrugia attenna li Tancred Tabone baqa' jiġri warajħa l-flus sal-2006.